12 sen ilu dan ir-raġel isir jaf li nfetħet kawża kontrih. Bintu tal-lega li hu kien abbuża. Fl-2006, Xarabank jibda jsegwi dan il-każ mill-qrib. Niftakar aktar minn 7 snin ilu kien ġie dan ir-raġel u qalli Pep, jiena niġi akkużat li abbużajt binti, dina mhux vera, din hija gidba, jiena nixtieq niġi ġo Xarabank, noqgħod fuq lie detector biex nuri li mhux vera li din hija invenzjoni. Jiena dak iż-żmien qedlu lie detectors kif qed tajt inti aħna m'għandniex hawn Malta u li qedlu tiġ nagħmlu intervista anonima. U fil-fatt għamilna intervista anonima. Ħanna raw daqsxejn dan il-feature ta' dan il-persuna li qed tajt li qed tiġi akkużata għal xejn, ħanna raw daqsxejn. Ġejt arrestat minħabba gidba, għattajt ħin ġo ċella minħabba gidba u għadni għaddej minn martirju minħabba gidba. Ma rridx li nkun illiberat għax m'hemmx biżżejjed provi, u jiena rrid li nkun illiberat għax il-verità tkun ħarġet. 2011 titwemmen il-verżjoni tat-tifla u r-raġel jistab ħati ta' abbuż sesswali. 2 ta' Mejju 2013 ir-raġel jibda jiskonta sentenza ta' 2 snin il-ħabs. Iżda r-raġel u l-avukat jibqgħu jinsistu li hu innoċenti. L-avukat jikteb lill-kummissarju tal-Pulizija biex jerġa' jinvestiga l-każ minħabba li fil-ħabs hemm persuna innoċenti. Il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit jieħu azzjoni u jaħtar l-Ispettur Sandro Camilleri biex jinvestiga dan il-każ. F'xarejn lill-Ispettur Camilleri jirriżultawlu provi ġodda. It-tnejn 26 ta' Mejju, il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera tmexxi inkjesta maġisterjali li bdiet mid-9 ta' filgħodu u spiċċat l-għada fit-3 ta' filgħodu. F'din l-inkjesta, fost affarijiet oħra, bintu li llum għandha 20 sena tajt li mhux vera missiera abbuża minnha. Fl-inkjesta li għamlet il-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera joħroġ ċar illi hi kienet tagħmel l-appell lill-awtoritajiet li possibilment jista' jkun hemm persuna innoċenti il-ħabs. L-erba' 28 ta' Mejju. Il-qorti tiftaħ b'urġenza. Fisam ir-raġel, l-avukat jitlob lil missier jinħeles mill-ħabs. Flimkien mal-familjari tiegħu immorru quddiem il-ħabs, bit-tama li din tkun l-aħħar darba li l-missier joħroġ minn hawn. Li taf li hemm persuna l-ħabs innoċentament għal xejn ma tħallikx torqod. Jiena bqajt niġġieled sal-lum jekk il-bambin irid nara ħireġ. Naraħ barra u jingħaqad mal-familja. Jerġa' jingħaqad magħna. M'għandix kliem u ma nistax. Hija emozjonali ħafna li taraħ barra wara sena u tlajna tela, għaddejna minn Kalvarju u iktar minna xu maqful ġo kamra u aħna barra, pero kienet jibsa, għadda momenti jibsin għalih, kien jgħaddi momenti kien jgħidilna m'għandix ħajja ma narax da. Dik il-kamra tiegħu wantu tielet waħda. Għax konna niġu noqogħdu mpappu. Il-bluwa u ma kien ikun jaf li ċertu ħin kien ikun għana mpappu. Illum se joħroġ għall-ewwel darba hawnhekk u qegħdin nistennuh hawnhekk flimkien mal-familja tiegħu.
Il-qorti tirrifjuta t-talba tal-missier li jinħeles u jmur lura l-ħabs. Sa dan it-tant, l-avukat Tonio Azzoppardi jippreżenta petizzjoni lil President ta' Malta, waqt li t-tim ta' Xarabank jibda petizzjoni online. Il-ġimgħa 30 ta' Mejju, fil-qorti kriminali l-imħallef li kien diġà ta' deċiżjoni dwar dan il-każ jirrikuża ruħu, jiġifieri jastjeni milli jisma' dan il-każ u jinħatar ġudikan ġdid. It-tnejn 2 ta' Ġunju. F'qorti oħra, dik kostituzzjonali, tintlaqa t-talba biex il-missier jinħeles mill-ħabs. Fuq l-internet mill-ewwel tibda tinxteret l-aħbar. U quddiem il-ħabs jibdew jinġabru l-ġurnalisti u l-fotografi. Qegħdin quddiem il-ħabs għadhom kif waslitilna l-informazzjoni li ir-raġel li kien ilu 397 ġurnata hawnhekk allegatament innoċenti fl-aħħar se jinħeles. Jaslu l-familjari u kulħadd jistenna l-mument li l-missier jinħeles. Jinfetaħ il-bib prinċipali tal-ħabs u r-raġel joħroġ akkumpanjat mill-ispettur Sandro Camilleri u mill-avukat tiegħu Tonio Azzoppardi. Għadek kif rixt mill-ħabs wara kważi 400 ġurnata. Kif qed tħossok? Ferħan ħafna. Emozjonalment, emozzjoni laqas nista' ngħidlek għax tant kemm huma ħaj l-emozzjonijiet li għandi bħalissa. Huma enormi. I mean, ma nafx nabgħod ngħidlek inkun onest. Dik hija pura verità li għandi issa l-familja tiegħi miegħi. Dejjem hemm fina. Bħalma emmintu intom ukoll li lkom tiffollowjana dan is-snin kollha. It's an ecstatic feeling. Huwa mument fejn wara 10 snin ta' ħidma tibda tara l-frott ta' dak li konna qegħdin nimmiraw għalih. Ġifieri illi toħroġ il-verità, xejn iktar toħroġ il-verità. Pero naturalment biex toħroġ din il-verità kellna ngħaddu minn problemi kbar ħafna bħalma tafu. Ovvjament ferħan l-iktar għaliex il-ġustizzja prevalit. Jiena 19 sena u nofsilu meta dħalt fil-pulizija ħadd ġurament u jiena dejjem onoraj dak il-ġurament. Mill-ħabs ix-xewqa tal-missier tkun li jmur dritt iżur lill-ibnu Luk fiċ-ċimiterju tal-Addolorata. Ġej biex nara t-tifel dawn l-aħħar ġraħ. Kull ma rajtu darbtejn. It-tifel Firri kienu daqsxejn diffiċli għalija konni niġi naraħ. Kull ġimgħa konni niġi naraħ li t-tifel jiena. Imma daw l-aħħar sena u sena ħaddet 13-il xahar. Kull ma rajtu darbtej. Illum nista' niġi naraħ kemm irrid. Allura għalija dik hija xi ħaġa kbira ħafna. Inħeles mill-ħabs il-missier li għal kważi 13 xahar kienet jiskonta sentenza ta' 2 snin priġunerija. Miċ-ċimiterju imur jirringrazzja lil Madonna tal-Ar fil-Mellieħa.
Wara kważi 400 ġurnata tal-ħabs, x'se jagħmel kif jasal id-dar? Ma nafx inkun ma pjanajt xejn, inkun onest. Ma għandix idea. Naf li ħanikol ikla naħseb tajba żgur. Ħanikol ikla tajba żgur, ġifieri. U l-lejla ħanorqod was-sodda tiegħi. Dan ir-raġel jemozzjona ruħu meta jintebaħ bis-sapport li kellu mingħand il-Maltin u l-Awċin. Nirringrazzjom minn qalbi, il-familja tiegħi tirringrazzjom minn qalbhom għal fiduċja kbira li għandhom. Thank you mill-qalb. Nirringrazzakom. Thank you. Il-poplu Malti ġi warajna, emmen fina, emmen fil-verità, emmen fil-ġustizzja.